Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun ta' spalla n-negozjanti u l-familji tagħhom li qed tħossuhom imwarba mill-Gvern quddiem l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19. Dan kien il-messaġġ ta' kuraġġ li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg wassal waqt li kien qed idur fost in-negozjanti u l-bejja tal-Monti f'Ħażebbuġ. Iżda mhux dwar il-pandemija biss, hekk kif din il-belt ifos dawk li qed jiffaċċjaw sfidi kbar ta' żvilupp. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jappella għall-iżvilupp sostenibbli. Partit qiegħed iħares biex jara kif jista' jtejjeb is-sitwazzjoni, kif jista' jtejjeb anke s-sitwazzjoni tan-nies, mhux biss minħabba l-pandemija manka fil-lokalitajiet, aħna nixtiequ naraw li jkunu tkun aktar sabiħa anke fil-pjazzett, anke mod ta' kif isiru l-affarijiet, kif isiru l-binjiet. Aħna rridu l-iżvilupp ikun sostenibbli, importanti li jseħħ l-iżvilupp, però importanti wkoll li dak li jsir ikun sabiħ ħalli n-nies ikun jistgħu jgawduh. Akkumpanjat mid-deputati u kandidati tad-distrett kif ukoll minn membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grieg sema kif il-familji qed jistennew li jsibu spalla aktar soda mill-politiċi. Fost l-oħrajn qed jistaqsu se jiġri mill-weight supplement hekk kif lanqas jafu jekk jistgħux ikomplu jlaħqu mal-ispejjeż bin-nuqqas ta' dħul ikompli jkarkar. Ir-realtà hija l-kulħadd qiegħed jgħix bla dubju hawn min naqaslu x-xogħol, hawn min qiegħed jinkwiet anke kif se jinvesti u jekk għandux jinvesti, hawn min għandu tama illi l-affarijiet jitranġaw fix-xhur li ġejjin. Li żgur huwa li jidher li kulħadd lest li jagħmel is-sakrifiċċji meħtieġa biex mill-aktar fis possibbli noħorġu minn din il-pandemija. Fl-aħħar ġimgħat it-tħassib ta' dawn in-negozjanti kien rifless ukoll f'diversi stħarriġ fosthom tal-Kamra tal-SMEs li wera kif żewġ terzi tan-negozji żgħar u medji qed jibżgħu li mhux se jkampaw matul din is-sena jekk is-sitwazzjoni ma titjiebx.